17 il-parteċipant minn 7 pajjiżi differenti li l-età tagħhom dvarja bejn is-17 u l-40 sena se jitilgħu l-ogħla muntanja fid-dinja, dik ta' Kilimanjaro fl-Etjopja. Dan bħala parti mit-12 l-edizzjoni tal-isfida Kilimanjaro. Lan huwa li jinġabru l-flus għal proġetti differenti. Fil-fatt, mill-ewwel edizzjoni fl-2003 sa issa tlestew 9 proġetti u nġabru total ta' 800,000 euro. Austin Kakija, wieħed mill-organizzaturi ta' Kilimanjaro, tkellem dwar il-proġett għal din is-sena. Dis-sena hemm il-proġett għal disabled tfal bid-diżabilità f'Bonga l-Etjopja. Iridu niġbru 90,000 biex nispiċċaw il-proġett. Mela dak kien proġett li beda Dun George, sfortunatament ħallina u ma raħx jispiċċa. U aħna għal-memorju tiegħu ħanippruvaw niġbru dal-flus biex inkomplu nispiċċaw il-proġett u nsemmu ħalih ukoll. Tarin Mamo Ċafaj, waħda mill-parteċipanti, qalet li l-akbar sfida hija t-taħriġ regolari biex ikunu preparati fiżikament u mentalment għal din l-sfida. Stqarret li l-aktar ħaġa ta' soddisfazzjon u li qed ħares il-qudiem għaliha hija meta jaraw it-bissiema fuq fohom miċkejknin. Aħna ta' kull ġimgħa nimmorru it-trejnja u ġifieri kull nhar ta' ħadd ovvjament nagħmlu dawn it-treks biex aħna nippreparaw ruħna minn mod ta' ovvjament fiżiku ma wkoll minn mod ta' stamina għax meta tkun hemmhekk importanti li inti tibqa' sejjer fl-aħħar mill-aħħar din il-muntanja. Hemm meda ġifieri aħna vera rridu nippuxxjaw lil anfusna biex nagħmlu mill-aħjar. Naħseb li sbaħ ħaġa li ħajkonna, naħseb li żied ħaġa ta' sodisfazzjon li ħajkun hemm hija li naraw dawn it-tfal bit-bissiema fuq wiċċhom u naraw li aħna qed nagħmlu differenza. Il-vjaġġ lejn Etjopja se jibda f'Diċembru li ġej.